Il-ġimgħa filgħaxija il-Pulizija arrestat 5 persuni brabta mal-każ ta' Jan Paul Sofija. Dan ftit sigħat wara li l-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti lil ġurnalisti f'Kastilja ħabbar li nagħlqet l-inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ li kienet immexxija mill-Maġistrat Marzjan Farrugia. Kien One News li żvela l-arrest ta' dawn il-5 persuni il-ġimgħa filgħaxija fejn intqal li dawn l-arresti saru fuq rakkomandazzjoni tal-inkjesta maġisterjali li jindikat kontra minn kellhom joħorġu akkużi kriminali. B'din ġiet ikkonfermata minn stqarrija tal-Pulizija is-Sibt filgħodu fejn intqal li l-Pulizija wara l-konklużjoni tal-inkjesta eżegwit immedjatament bl-arrest ta' 5 persuni. Il-5 persuni arrestati mill-Pulizija huma l-iżviluppaturi Kert Buħaġar u Matthew Xkembri, il-perit Adriana Zammit, il-kuntrattur Miromir Milosevic u qariba ta' Milosevic. Jan Paul Sofija, żagħżugħ ta' 20 sena tilef ħajtu fit-3 ta' Deċembru li għadda wara li waqgħet binja fil-qasam industrijali ta' Kordin. Sa dan it-tant is-Sibt il-qorti ma laqatx ir-rikords li resqu ż-żewġ żviluppaturi Matthew Xkembri u Kert Buħaġar hekk kif skonthom l-arrest tagħhom kien illegali. Fil-qorti il-Maġistrat Ian Farrugia f'dikriet moti dwar il-validità tal-arrest taż-żewġ irġiel sostna li l-arrest tal-iżviluppaturi huwa skont il-liġi u għalhekk m'għandhomx raġun fit-talba tagħhom. Sa dan it-tant fil-kummenti tiegħu mal-midja il-ġimgħa wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Abela sostna dwar il-ġustizzja f'dan il-każ.